Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li għandu fiduċja fil-Ministru Manuel Mallia minkejja li jidher li dan gideb fid-dikjarazzjonijiet tal-assi tiegħu. F'kummenti li tal dan l-istazzjon ftit tal-jiem ilu, il-Ministru Mallia ddikjara li kważi €900,000 f'cash li għandu ġew minbeħ ta' proprjetà matul is-sena li għaddiet. Hemm ċertu proprjetà li ddisponejt minnha u tinsiex id-dikjarazzjoni hija sal-aħħar tas-sena li għaddiet. Allura jien kont fidil fl-aħħar tas-sena li għaddiet. Ekk kienet il-pożizzjoni u ekk iddikjarajt. Imma minn riċerka li saret fl-arkivi ta' Reġistru Pubbliku fejn tkun reġistrata kull transazzjoni ta' beħ ta' proprjetà li ma' riċerka marret lura ta' snin design jirriżulta li ma sar l-ebda beħ ta' €900,000 fi proprjetà mill-Ministru Mallia. Għalhekk dan l-istazzjon ġastaqsa lil Manuel Mallia dwar id-dikjarazzjoni tiegħu u din id-darba qalilna illi l-flus ġew mix-xogħol professjonali tiegħu. Number one dak qed tajdu inti, mhux qed ngħidu jiena. U t-tieni jiena meta għamilt dak kollu li tajdli il-liġi. Jiena iddikjarajt dak kollu li jiena għamilt b'xogħli f'40 sena ta' xogħol u dik hija s-sitwazzjoni realistika. Issa affarijiet oħra li ovvjament nista' nimmaġina inti minn tal-kemm l-ewwel darba li qed narak, ir-risposta jiddispjaċini illi l-spins inħalluhom ovvjament tal-oġġetti oħra żjed serji. Il-liġi tgħidli fi żmien xahrejn kelli niddikjara il-proprjetà tiegħi u jien iddikjarajta kollha. U dik il-proprjetà ġejja minn xogħol qiebes jien bħala avukat f'dal-pajjiż ta' 40 sena. Wara dan l-istazzjon staqsa lill-Prim Ministru Joseph Muscat jekk hux se jieħu passi kontra l-Ministru Manuel Mallia li l-ewwel qalilna li €900,000 f'cash ġew minbeħ ta' proprjetà immissa qal li ġew mix-xogħol tiegħu. Imma l-Prim Ministru dawwar ir-risposta tiegħu u qal li għandu fiduċja fil-Ministru Manuel Mallia. Jien naħseb il-Dr. Mallia ma ħeba l-ebda kont fl-Svizzera u allura m'hemmx dubju li Dr. Mallia għandu l-fiduċja tiegħi li qiegħed anzi jesponi l-assi kollha tiegħu bl-aħjar mod possibbli. Minkejja l-insistenza ta' dan l-istazzjon biex jingħata tweġiba mill-Prim Ministru għal mistoqsija li saritlu, il-Prim Ministru reġa' dawwar ir-risposta tiegħu. Jien ma nemminx li kien hemm in-nisa kont fl-Svizzera. Dawn ir-risposti ta' Joseph Muscat idaħlu aktar dubji fl-imħuħ tal-poplu Malti Wawċi li jinsab imħasseb dwar id-dikjarazzjonijiet tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Dawn kienu preżentati mill-Prim Ministru Joseph Muscat fl-aħħar seduta tal-Parlament qabel il-waqfa tas-sajf xahrejn tard biksur tal-kodiċi tal-etika. Diversi ministri ma ddikjarawx id-dħul tagħhom matul is-sena li għaddiet u oħrajn iddikjaraw li jaqilgħu anqas mill-paga minima.